Il-Prim Ministru Robert Abela kellu messaġġ ċar ta' kuraġġ għan-negozji ta' pajjiżna u esprima l-fehma tiegħu li n-negozji Maltin jitmexxew b'mod onest u li l-gvern se jibqa' jappoġġjhom. Huwa qal dan f'intervista fuq l-istazzjon nazzjonali aktar kmieni din il-ġimgħa fejn iċċara wkoll li l-istituzzjonijiet qed jissaħħu biex jiġġieldu l-kriminalità u ta' s-serħan il-moħħ li l-istituzzjonijiet mhumiex hemm biex jagħmlu witch hunt fuq in-negozji. Aħna għandna negozji f'dan il-pajjiż b'saħħithom u li huma mibnijin fuq reputazzjoni tajba li jagħmlu li jmexxu n-negozju tagħhom b'mod onest li l-profitti tagħhom u jinnibqa' ninċentivhom biex jagħmlu żjed profitti jagħmluh b'mod ġenwin, jiġifieri d-dell qed nippruvaw nixħtu fuq min huwa fin-negozju. Ejja nieqfu f'din in-narattiva għaliex mhuwiex il-każ. Jien se nkun wara kull business biex nibqa' ninċentivhom jinvestu, għamilna skemi tal-Malta Enterprise, ħarsu lejhom ibqgħu investu bqgħu għamlu l-ġid f'dan il-pajjiż. Din kienet fil-fatt tema ċentrali fil-programm Extra fejn Dr. Abela spjega illi f'xi waqtiet għandu jkun hemm sinerġija bejn il-politika u n-negozju, iżda kulħadd irid iżomm postu. Lin-negozji nibqa' nagħmluhom kuraġġ, ninċentivhom biex jibqgħu jinvestu, dan huwa gvern li se jkun kompletament wara n-negozji. U l-linja demarkatorja hija waħda ċara. L-istituzzjonijiet ta' dan il-pajjiż saħħaħnihom biex jiġġieldu l-kriminalità, partikolarment il-kriminalità organizzata. Il-Prim Ministru fakkar ukoll kif f'pandemija n-negozji kienu kruċjali biex jibqgħu jiġu sostenuti l-impjiegi. In-negozji tagħna kienu kruċjali f'dal aħħar 12-il xahar, kienu kruċjali biex stajna inżommu l-workforce tagħna taħdem, kienu kruċjali flimkien mal-għajnuna li tal-gvern biex 100,000 persuna ma tilfux ix-xogħol tagħhom u għaldaqstant definittivament ma se jkun hemm ebda witch hunt fuq in-negozji, din xi ħaġa li rid nagħti serħan il-moħħ sħiħ lin-negozji tagħna. Mistoqsi dwar l-eruq tal-Partit Laburista u jekk dan sarx wisq qrib in-negozji, Robert Abela kien ċar u saħaq li l-Partit Laburista jibqa' l-Partit tal-Ġustizzja Soċjali. Mhix kwistjoni ta' siqla u siqlem, hija kwistjoni li id-dinja tan-negozju tikkumplementa l-aspetti l-oħra tal-ħajja. Id-dinja tan-negozju hija meħtieġa sabiex il-pajjiż jista' jibqa' jipprogressa l qudiem sabiex ikollna tkabbir ekonomiku, sabiex dak it-tkabbir ekonomiku mbagħad ifisser li jkollok ġid li jinħoloq u li jitqassam bejn kulħadd. U dik hija l-formula mhix formula sigrita, imma hija formula li taqqat mal-prinċipji ta' dan il-gvern, ta' dan il-moviment, ta' dan il-partit, il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali.